Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Dalwaqt se nraqs snini, pero l-għallima ta' din is-sena bżadna biex ma nħidux kejkiet u affarijiet oħra li fihom ħafna xaħam. Ma nistax nifhem għalfejn għax li kelli fih xaħam vera fih toma tajba. Nara għalfejn ma jħallunix lilna li għadna żgħar. Importanti tajjeb hemm f'ċertu età feta inqas minn 5 snin, importanti li x-xaħam ma jkunx evitat kompletament. U li ċertu tip ta' xaħam komplut tajjeb ikun parti mid-dieta tagħhom. U raġuni valida, raġuni sempliċi għaliha hija li ċertu vitamini u minerali fil-ġisem tagħna jiġu assorbiti fil-preżenza ta' dan ix-xaħam. Biss tajjeb il-kwalità tax-xaħam tajjeb li wieħed għandu jieħu tajjeb matul ġurnata fit-tfal għandha wkoll tiġi mrażna tajjeb u l-kwalità tagħha tiġi wkoll iddiriġita f'mod ta' palma ngħidu aħna l-adulti tajjeb jiġifieri ċertu xaħam mill-annimal, ċertu xaħmijiet oħra li qegħdin f'affarijiet proċessati kemm jista' jkun ippruvaw nevitawhom. U raġuni għal dik hija li x-xaħam għandu palat tajjeb għandu ċertu toma u ovvjament it-tifel tajjeb jibda iktar ma jikber iktar jidra dik it-toma. Tajjeb jiġifieri importanti li kemm jista' jkun li x-xaħam jiġi integrat fil-dieta tat-tifel imma ovvjament l-ammont jiġi mrażżan kemm jista' jkun b'mod ġenerali. Ix-xaħam huwa sors ieħor ta' enerġija li l-ġisem jista' juża. Il-ġisem joħloq hu stess ix-xaħam fil-ġisem billi jibdel il-kaloriji żejda li ma jintużawx f'xaħam. Imma x-xaħam huwa assoċjat biss maż-żieda fil-pis jew għandu xi funzjoni oħra. Il-funzjoni tax-xaħam fid-dieta tagħna tajjeb hija importanti fil-fatt ma ngħidu lil ħadd tajjeb u anke fil-mudelli ta' konsum ta' ikel qatt ma ngħidu x-xaħam għandu jiġi 0% m'għandniex nieħdu. Iktar li nenfasizzaw ma' żmien huwa l-kwalità ta' xaħam li kemm jista' jkun użaw xaħam illi huwa monoansaturat tajjeb xaħam illi huwa iktar assoċjat ma' saħħa aħjar tajjeb milli xaħam ieħor minn ta' annimal. Wieħed li jrid iqis huwa li kemm jista' jkun jażel xaħam illi mhux ipproċessat tajjeb xaħam illi nsibu f'ħafna prodotti f'ammonti kbar, għax ovvjament ix-xaħam għandna wkoll bżonnu ta' fid-dieta tagħna biex kemm jista' jkun nassorbu ċertu vitamini. L-ar tipi ta' xaħmijiet huma dawk saturati li nsibuhom fis-sorsi ġejjin mill-annimali bħal laħam aħmar, tjur u prodotti tal-ħalib li jkunu mimlija xaħam. Barra minn hekk ma nistgħux ma nsemmux il-butir u l-marġerina. Illum wieħed isib alternattivi fis-suq fosthom prodotti b'persentaġġ baxx ta' xaħam. Imma l-prodotti b'persentaġġ baxx ta' xaħam jgħoddu għal kulħadd? Le, il-xaħam tajjeb mod ġenerali kemm jista' jkun biex innaqsu minn dan ix-xaħam fid-dieta tagħna għandna nużaw prodotti li għandhom inqas xaħam ġo fihom. Tajjeb u iktar minn hekk għandna bżonn nużaw naraw kwalità ta' xaħam li hemm ġo fihom, mhux għax hemm ftit. Hemm ċertu istanti tajjeb fejn persuna jkun ma jiflaħx tajjeb jew ma jkunx qed jiekol biżżejjed fejn ix-xaħam huwa importanti li jkun whole tajjeb u li jkun qiegħed hemmhekk u ma jkunx light. Tajjeb ħafna drabi meta għandna prodotti bit-tikketta fuqhom low fat jew light, ħafna drabi dawn ma jkollhom xaħam xejn tajjeb ġo fihom. Bħal pereżempju prodotti tal-ħalib li pereżempju jkun xkumat fejn dan ix-xaħam tagħhom huwa kompletament imneħħi. F'ċertu istanti tajjeb dan ix-xaħam huwa bżonjuż tajjeb għal dawk in-nies li mhux qed jieklu biżżejjed, speċjalment l-anzjani, tajjeb ċertu tfal tajjeb li ma jkunux qed jieklu biżżejjed, u importanti li jkun integrat. Jiġifieri importanti li ma nagħmlux xi ħaġa ġenerali li ngħidu mela kulħadd għandu bżonn jieħu prodott light jew low fat. Imma b'mod ġenerali tajjeb għall-popolazzjoni kemm jista' jkun biex inrażnu dan ix-xaħam mbagħad hemmhekk huwa importanti li nieħdu minn dawn il-prodotti. Bħalma nisimgħu dejjem l-importanti hu li nikkonsmaw dieta bilanċjata u allura b'xi mod irridu ninkludu anke x-xaħmijiet fid-dieta tagħna.
Se naraw issa xi modi kif nistgħu anke ninkludu x-xaħam fid-dieta tagħna mingħajr ma nitfgħu stress fuq saħħitna. Importanti kif għad qabel huwa li naraw il-kwalità ta' xaħam. Aħna li aħna Mediterrani l-ewwel ħaġa li tiġi ġo moħħi huwa xaħam bħal olive oil ta' li jiġi integrat parti ta' mid-dieta tagħna ta' kuljum. Ġifri importanti ta' meta aħna nitkellmu fuq ix-xaħam, l-iktar l-importanti li nevitaw huwa xaħam ta' li jkun ġej mill-annimal ta' u jkun integrat ġo prodotti tal-ikel illi aħna naħsbu li dawn m'għandhom xaħmiet. Ovvjament l-effett tax-xaħam fuq il-ġisem tagħna u fuq il-kundizzjonijiet tagħna mediċi ħafna drabi jiġi meta wieħed jieħu ħafna minn dawn ix-xaħmiet. Ġifri jekk ikun hemm ammonti żgħar minn ta' xaħam saturati jew xaħam ħażin dan m'għandux ikun ta' problema għal tul ta' żmien. Biss wieħed importanti illi jkun iktar konxju ta' xtip ta' xaħam illi wieħed irid jintegra fid-dieta tiegħu. Tikka aktar fuq saħħtek. L-allerġiji relatati mal-ikel u li jolqtu l-itfal qed kull ma jmur dejjem jiżdiedu. Però tajjeb li nifhmu li dawn l-allerġiji mhumiex neċessarjament xi ħaġa ereditarja. Importanti li l-ġenituri ta' dawn it-tfal ikunu informati sew dwar ir-riski li jġorru magħhom dawn l-allerġiji. L-għalliema u l-amministrazzjoni tal-iskola għandhom ikunu informati. Tajjeb li l-ġenituri jqogħdu attenti xi prodotti tal-ikel daħlu fid-dar tagħhom ħalli bekk jevitaw problemi għat-tfal tagħhom. U suġġerit li meta wieħed jidentifika allerġija fit-tfal, il-ġenituri u wulied oħra wkoll jagħmlu testijiet simili. Tikka aktar fuq saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.